Lodwa tajba, eżis espressini u nilqawkom għal-program Espresso tal-lum. Illum sfortunatament ma nistawx nibdow dan il-program bit-bissima bħal ma nibdow is-soltu, għaliex propju bħal ma smajtu, forsi uqrajtu fuq is-siti soċjali f'dawn il-ħinijiet ta' dal-għodu, dan il-lejl ħallina il-kollega u prezentatur Reni Vella. Jiena ħdimt mill-qrib ma' Reni għall-bosta u bosta snin. Fil-fatt hemm min-naħa ta' direzzjoni tajthom anke xi ritratti li sibt mill-arkivi ta' Reni u tal-programmi u l-memorji li konna għamilna flimkiena. Hawnhekk fil-fatt qegħdin taraw ritratt flimkien ma' Svetlana, jekk tiftakru, Reni kien jippreżenta programm popolari ħafna s-sibt wara nofsinhar. Għal diversi snin. Kont naħdem miegħu fuq il-programm Matinee. Hawn huma kien jippreżentah l-ewwel sena ma' Janice Briffan sellmilha minn hawnhekk u għal snin oħra, jekk minn issir żballa xi sentejn, ippreżentah ma' Svetlana Muscat. U l-braħ tkellimna jiena u Svetlana konna nafu li qiegħed fl-aħħar ftit ħin tiegħu għaliex kien għaddej minn momenti diffiċli ħafna. U Svetlana fil-fatt batit li dawn il-ritratti memorja ta' 9 snin ilu meta Reni Vella kien jippreżenta il-programm ta' s-sibt wara nofsinhar Matinee. Jekk tiftakru kien jippreżenta diversi programmi oħra, fosthom sibtijiet fl-imkien. Kif ukoll diversi programmi mal-mara tiegħu, hawnhekk qegħdin narawh mal-mara tiegħu insellem lil Polen Vella u nagħtiha l-kondoljanzi. Kif nagħti l-kondoljanzi lill-uliedu, lill-Kler, kif ukoll lill-Luke, kif ukoll lill-familja kollha. Hemmhekk naħseb Rej jiftakru dak il-ritratt meta darba konna morna sqallija Rej. Hawnhekk bħala Wan mhux l-ewwel darba li għamilna hekk safar flimkien u hemmhekk f'lukanda partikolari sqallija jekk nistgħu nerġgħu naraw dak ir-ritratt flimkien mal-mara tiegħu Polen. Reni jalaqel snienu propju fl-Ulju. U dak kien fis-sajf meta hekk flimkien bħala Wan konna għamilna vaganza fis-sqallija. Konna tħaqna naqra mhux ħażin dakinhar u f'moħħ qed iżuni ħafna u ħafna memorji meta nalaqna fil-lift Rej, tiftakar? U salvana Rej u niftakar Reni l-għadha fil-għodu kien qalli taf fil-li kien hawn grupp li jingħalaq fil-lift wejn qed u aħna konna Reni qalli intom kontu. Ħafna memorji sbieħ li għaddejna ma' Reni ilu f'dan l-istazzjon għal diversi snin. Jekk tiftakru kien preżenta l-programm Sera ta' Ma' flimkien ma' Mary Spiteri, kien ikollu ħafna artisti, kien ikun flaxija. Ippreżenta l-programm Saħħa, Healthy Living, il-programm Living Room, il-programm Better Living li għadu għaddej sallum il-ġurnata però minħabba l-kondizjonijiet li kien għaddej minnhom f'dawn l-aħħar xhur. F'din l-iskeda il-programm kien qed jiġi preżentat minn Martu Polen u ħafna programmi oħra. Bdiegħu ninsab ix-xokjat illi dalgħodu propju qed inwassal din l-aħbar għal ħafna telespettaturi li jsegwu Espresso, għal ħafna telespettaturi li forsi għadhom ma daħlux fuq is-siti soċjali u ma qrawx din l-aħbar. Għal darb'oħra, f'ismi, f'isem il-familja tiegħi, f'isem il-kollegi sħabna hawnhekk, fil-fatt anke tkellimt anke mal-management ta' dan l-istazzjon u qaluli wejn wassal il-kondoljanzi lill-familja Vella propju f'dan il-programm. Tislima f'xierqa lill-Reni. Jiena fl-2013 kont għamilt programm jismu Kelma bejn tnejn u dakinhar f'wieħed mill-programmi dan kien programm li kien jixxandar kuljum. U f'wieħed mill-programmi kont kellimisti dan propju lill-Reni Vella. U dan kien programm one to one, jiġifieri jien u l-mistieden kien ikun jisu hekk xi nofsija. U f'din in-nofsija konna noħorġu ħafna siltiet hekk personali u anke pubblika mill-karriera tal-personalità li kien ikolli. U kif qed ilkom f'wieħed mill-programmi kont intervistajt li Reni Vella u dalgħodu kont qed nara dan il-filmat bdieqa u nixtieq li naraw biċċa forsi min-naħa tad-direzzjoni nkunu nistgħu naraw silta minn dan il-programm biex anke inselmu
il-memorja ta' Granivella. Prezentatur fuq 1, bniedem spirituali u tal-familja. Illum kelma bejn tnejn ma' Granivella. Kelma bejn tnejn illum ma' Granivella, grazzi Reni talli tinsab magħna hawnhekk waqt kelma bejn tnejn. Jekk ngħidlek Reni għalkemm inti ismek propju huwa Nazzareno sek. Għandi kurzita hekk kif ġi Reni, mhux pereżempju għalfejn mhux Żaren, għalfejn mhux Reno, kif ġi Reni? Min ma nafx fejn Nazzareno proprju meta kont żgħir isu il-pet name tiegħi ommi kienet tgħidli Żaru. Vera, għasin stess ma nispiċċa. L-iskola kif kienu jgħidu lek? Reni, le, minn dejjem Reni, għan sitħalt l-iskola dejjem Reni, ġifieri, ma fuq l-ID card Nazzareno għandi. Għaliex minn Nazzareno hemm ħafna ismijiet li jistgħu joħorġu. Reni, illum persuna li nistgħu ngħidu ndrajt sew fuq il-mezzi tax-xandiri, lakin volut hemm fil-medja mill-1999 u ilek mill-2003 hawnhekk fi ħdanwan, ġifieri jisek ilek 10 snin hawnhekk fi ħdanwan. Tisqa' li dan huwa x-xogħol tiegħek u lajx inti tiegħek u tal-familja tiegħek. Tistqar li ma nagħx taf tagħmel affarijiet oħra, jiġifieri dan huwa x-xogħol primarju tiegħek. Kurzita, x'kont taħdem qabel dawn l-10 snin li ilek hawnhekk kilwan? Jew nista' fid-dati ħafna ħjar minn. Vera, għax għamilt ir-riċerka. Ifhem jiena proprja bħala xogħol bdejt fil-hospitality industry, ġifieri kont naħdem fit-turiżmu l-ewwel xogħol tiegħi. Mbagħad wara dort għal sales, jiġifieri mill-lukandi, isu dejjem kien ix-xogħol tiegħi man-nies u dejjem isni irrid inbih. Qabel kont inbih il-lukandi, mbagħad bdejt inbih l-stationery, issa inbih ir-riklami, jiġifieri is-sales naħseb twilid biex inbih jiena. Jiġifieri f'dik il-linja dejjem jisek kont imma ġifieri. Jekk il-produzzjoni u l-preżentazzjoni huwa x-xogħol tiegħek, il-kant huwa passatemp mbagħad għalik, hux vera. Ġifieri għalkemm ma tantx narawk tkant raqs kemm narawk tippreżenta, imma huwa passatemp illi tħobb u naqra l-għawnu l-hemm ġifieri xi kultant narawk tkanta wkoll. Fil-fatt tgħid li bdejt kanta b'kombinazzjoni. Iva, kien diħel sieħ bi jieħu sem ġewwa festival, dak iż-żmien kienet Riza Song Festival mal-GM Productions. Deġi għalla jaffrilla kienet tagħti ċans ħafna nies ġodda kienet torganizza l-Mismol ta' dak iż-żmien. U kienet torganizza festivals matul is-sena u daħal sieħbi u qalli għalli ej idħol għalli ħanieħdu pjaċir. Ek bħala avventura. Bħala avventura. U dħalt u rbaħt kollox. U mbagħad minn hemmhekk bdejn nieħu pjaċir, però bdew idejquni ġifieri ma kienx propju l-post tiegħi. Ħadd hemm festivals pereżempju naf bħal Warda kanta dak iż-żmien illi kienu festivals kbar ġieli kontanti. Stabiliti ma' kantanti tajbin, ġifieri kien hemm il-Bajzo, ħafna kantanti. Anke backing vocalist fil-Malta Song for Europe. Ma qatt ma ħadtu bis-serjetà l-kant, dejjem ħadtu biex nieħu pjaċir u speċjalment il-musicals. Konnu pjaċir ħafna nagħmilhom. Però inkonkorrett jekk ngħid li qabel kont ħafna iktar attiv fil-kant mill-lum, ġifieri llum sar minnu. Naturalment, illum il-Knisja nkanta wejn. Għax nagħni mal-qudiesa, ġifieri l-vuġi tiegħi hemmhekk biss qed nuża bħala kant, tifhem? Ħanibqa' ftit fuq il-kant, kellek esperjenza sabiħa fl-1999 meta dakinhar kont parti minn kor illi kantajt quddiem il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni, meta ovvjament ġi Malta, kienet żjara sabiħa li l-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni kien għamel f'pajjiżna. Sa' ansitra kellek iċ-ċans li tiltaqa' miegħu b'mod viċin hekk, jisna bħal mwedin kif qegħdin aħna. Hekk, kurzità, x'kien xi tkun is-sensazzjoni? Pereżempju jiena ġieli rajt il-Papa għaddej bil-tgħu b'mod ġifri meta ġi Malta, ma qatt ma kont viċin. Kif tkun is-sensazzjoni? Meta il-bniedem kien karizmatiku, jiġifieri anke jekk ikun mhux papa, jiġifieri għandu dik iċ-ċertu ħlowa li tinġibet leħ, però ovvjament meta jkun il-kap tal-Knisja ta' reliġjoni nħaddan jiena, jiġifieri jkollok iktar ċertu stima leħu, stima li anke rrabjatni għaliex meta ġi San Ġiljan u ġi kellimna meta kellu laqgħa mal-intellettwali.
Jena mara qabżet fuq u dana u jena daw l-affarijiet faraj dejquni u għajna x-tizzom ċertu rispett. Però tħoss li r-raġel għandu ħafna tjubija fih, jiġifieri anke tħares lejh, jiġifieri jkun hemm iċ-ċans li tkun tixtieq li jkun isu mhux father figure, isu nannu hekk eżek trid titkellem miegħu u trid tiftaħ qalbek miegħu hekk. Feeling sabiħ. Hemmhekk korejnikom silta minn mill-programm Kelma bej tnejn illi kont għamilt fl-2013 flimkien ma' Reni Vella u ma' ta' personitajiet oħra. Il-kumplament tal-intervista għaliex naf illi bla dubju ta' xejn tieħdu pjaċir issegwu din l-intervista, il-kumplament tal-intervista tistgħu ssibuha proprju fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Għalhekk jekk intom tixtiequ tkomplu segwu din l-intervista li konna minna flimkien ma' Reni Vella fejn fiha jitkellem pereżempju dwar il-familja tiegħu dwar inċident illi kien seħħ fuq it-tifel tiegħu. Dwar ħafna affarijiet oħra, dwar meta kien qed imut ftit ta' snin ilu. Intervista interessanti, jidħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u hemmhekk tistgħu segwa on demand. Illum fuq il-paġna tagħna ta' Facebook ma tellajniex ir-ritratt is-soltu ntellgħu fil-bidu tal-programm, però tellajna ritratt tislima lil Reni u nixtieqkom illi jekk għandkom tiktbu llum minflok tiktbulna proset tal-programm jew tiktbulna kummenti fuq il-programm, napprezzek tibagħtu bħal ma tiġa bagħtu l-kondoljanzi tagħhom ħafna telespettaturi. Napprezza jekk tiktbu hemmhekk. Jiena fil-fatt anka hawnhekk in-nies tagħna ta' Wan dalgħodu tkellmu mal-familjari ta' Reni u tawna l-permess li fil-fatt nagħtu din it-tislima xierqa u mistħoqqa ngħid jiena li x'Reni kien persuna ġentlhom, maħbub minn ħafna, naħseb ma naf il-ħadd illi jgħidli xi ħaġa kontra dan il-bniedem jiena. Ġifieri persuna ġentlhom, persuna maħbub, ħabriki, jaħdem ħafna għall-familja. Konna naħdmu ħafna hawnhekk il-wan flimkien għal diversi programmi u naf illi anke intom it-telespettaturi għandkom ċertu rispett u mħabba lejn dan lejn din il-persuna ta' Reni Vella minn qalbi insellimlek. Sfortunatament ma dikx magħna u jiddispjaċini li illum proprju f'espresso kelli nkun jien li nagħti din it-tislima. Però nagħmilha b'responsabilta u anke b'rispett lejn il-familja Vella. Il-kondoljanzi. Sada li tant, mela, ħammorru għal-ħsib tal-ġurnata, mbagħad nidħlu fil-kċina flimkien ma' Josef Balda Kino fejn illum għandna żewġ riċetti oħra preparati allura kif ngħidu dejjem lestu lapes u karta biex flimkien nikbu l-ingredjenti. Ħammorru għal-ħsib. Tajba, grazzi li għazlit l-segwi espresso, isma ftit l-ħsib tal-lum. Jalla l-għazlit tijak jirriflettu t-tamit tijak mux l-bizat tijak. Zum ħsib kull-jum, zur ismaftit.com, ġew zur il-pagġna ta' Facebook isma ftit. Lura fid-dar ta' espresso. Bonġu Josef. Bonġu naqra diffiċli għalina. Iva, bonġu naqra diffiċli. Mhux naqra huwa diffiċli ħafna x'meta titlef kollega, meta titlef ħabib tiegħek, però xorta żammejna l-impenn tagħna hawnhekk mas-segwaċi tagħna u naf illi ħafna u ħafna espressini dalgħodu ħadu pjaċir anke b'din it-tislima. Pjaċir għaliex ħadu pjaċir isejgu lir-Reni ta' mhux pjaċir li miet, imma pjaċir li wassalna din it-tislima xierqa lir-Reni Vella dalgħodu. Josef, għandna żewġ riċetti u x'hekk għandna naqra ġin illum. Ejwa. Fużilli bit-tursin, ġows u brokli. U mbagħad għandna il-cottage pie to ġobnina dik. Mhix x'għan ħanibdu ħabib tiegħek. Bil-cottage pie. Għax tieħu iktar ħin. Eżatti. Mela, spjega għandna sena. Taqbada s-sekwenza fejn. Isma' llum it-tletmija wieħed u 20 espresso, eh? Ġifieri għalhekk hemm għamilt programmi. Kważi għaqqa ċena. Lewet 20.
Ifimni, għadna għadnikta minn sena ma t-tinsiex. Wieħed kol jom, ġviri. T-tinsiex li ma namux il-weekend. Eżatt. Għax ħana bdejna f-settembru tal-2015. U bqajna bdejna anka fis-sajf, aħna espresso, ġviri. Imma t-tneħ il-weekend, sumbatu. Mela. Mela, nuru għahda r-reċetti sa tant. Mela, ħana t-għom naqra l-ingredienti tal-cottage pile u għal-nekna t-merħba bħal ma namel dejjem l-kruz kollu tagħna fil-fatt anke aħna dal-għodu qegħdin nitkellmu dwar il-memorji sbieħ ta' Renny Vella, Rej Tewma li jinsab miegħi hawnhekk li ħadem fil-qrib ukoll ma' Renny Paolo Zammit kif ukoll Viktor Sammut li wkoll ħadem ħafna f'programmi ma' Renny Viktor uż vera. Jiġifieri dal-għodu kulħadd jitkellem dwar dan il-kollega ħbib tagħna. Il-koordinazzjoni ta' Peter Paul Gawċi, good morning Peter. Nagħti merħba wkoll Jordi De Bono li jinsab fuq is-sound kif ukoll il-direzzjoni ta' Luis Aġus u produzzjoni ta' Gianluca Falzon u it-trasmissjoni ta' Rodrik Portelli li min jaf ukoll kemm ħadem il-qrib ma' Renny Vella. Mela, mekk qegħdin naraw l-ingredjenti, cottage pie, għandna bżonn patata mash, butir, ġobon ċedar, noċċe miskata, basla, tlet sinniet tewm, marfa kunserva, karrotta, satar, 50 gramma piselli, 250 gramma kapuljat taċċanga, kikra imbit aħmar, 200 ml stock taċċanga, nasib għandna spelling mistake hemmhekk Peter, ċanga tittieġi ta' dik, 200 ml stock taċċanga. Mhux hekk. Ftit, dima nafx ngħidha. Worcester sauce. Worcester, xinu? Worcester, Worcester. Twila wis. Worcester, want, Worcester. Proper Worcestershire sauce. Worcestershire sauce. Ftit tursi, bżar u mel. Ħat jafu bħala Worcester sauce. Il-bira, u l-bira xkun kon qed niktebu nipprepara l-programm, il-mare ta' ta' dik kif tinqara. Ma se taċċi d-dulli. Mela jek nistgħu nirranġaw naqra dik ta' 200 ml stok ta' ċanga. Għax tibna ċanfa, no? Xjan nimal ġdijt. Mela, nibdu, ħabibti, għaxin t-sir il-ħin. Għal-patata maċ, pratikalment li għamil ta' għallejt il-patata, normali, għaffiċta, biex tiġi naqra żgħira kremuża skont il-patata li jkollok, jekk ikun hemm bżonn, jkun għafu patata gumata tija naqra krema. Issa ħan komplu minn hemmhekk billi nżidula dik innaqa butir. U l-ħokku naqra noċċe miskata. U di ħadd tkun Il-butir mhux tiġa tkun żittu fil-patata maxi u le? Le, xi nkun ma' għamilt affiċċ il-patata biss. Affiċċ il-patata, orrejt. Biex stajt zittu qabel, ġifiru għat l-inkun għet nafiġu, ma biex nuri għazat il-proċess. Ġifiru ti batti il-patata. Batti il-patata. Għallejta. Għallejta u għafiġu. Jekk il-patata tkun gommata, ti għana għar krema biex tinħall, imma importanti ma tifqaħiex. Għax jekk tifqaħħa li tiġi kremuża u wis, u mbagħad ħajkollok naqa' mess meta tagħmel il-cottage pie meta taqgħada. Allora jiddependi skont it-tip ta' patata li qed tuża, mhux kull patata hija l-istess. Hawn patata li tkun naqra gommata u dik li tkun radba. Di ħanużawha għat-topping biex nagħlqu l-cottage pie. Dik nħallu hemm, issa mbagħad nużaw iktar tard. Minn qed isegwina nfakkarkom li dejjem ir-riċetti jkunu fuq il- Facebook page tagħna Espresso TV, hemmhekk il-like żejjem qegħdin niżidu ta' dan ngħid il-kongrazzi. Mela, issa tfajna l-basal. Tfajna l-basla. U t-tewm. U t-tewm għandna tliet sinniet tewm. Ekku. Aha. Inżidu. Naqra bżar. Dal-waqt magħna doktor, mhux doktor, Martin Buħaġġar. Ujju. Dal-waqt magħna Martin Buħaġġar. Għax f'moħħi għandi żewġ ismijiet. Għandi l-Doktor Lorejn Karwana d-dentist, illu ħad tkun magħna dal-waqt. U minn hawn ftit ieħor Martin Buħaġġar mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. U minn ħaż-żabbar qed jgħidli Peter, ħanoqgħod fuqek Peter. Martin Buħaġġar mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali dal-waqt magħna. Għaliex illum qegħdin naqra overrunning kif jgħidu l-Ingliżi għaliex tajna tislima li Renny Vella tislima mistħoqqa dal-għodu. Allura ħadna naqra iktar ħin fl-introduzzjoni.
Mela, mek fajt li kapuljatu xek. L-importanti li t-taġin ikun jahraq ħafna, xin kalla jitalli l-ek juhroċ li l-mat. U xnafjina. Mela, t-fajt il-basla. Il-basla. T-fajt il-mitiju 50 gramma kapuljat ta' ċanga. Iwa, issa, intu ħnaqra ġejra kolur. Għazzit. Issa, nżidu. Il-marfa konserva, għandek marfa. Iwa. Mela, t-nitfaw il-konserva u koll. Nifakkarkom għal-min beda jsegwina propju minissa. Il-lum waqt espresso edin namlu cottage pie. Il-kok huwa Josef Baldacchino. Issa, meta tagħmel il-konserva, meta tuża l-konserva, importanti li l-konserva s-sajjara sewwa. Ir-raġuni jaħabba l-aċċidità. Ġili titfanka l-konserva ma tagħmilx it-salġ sef tiġi tajb imma mbagħad il-konserva titlalek fil-wiċċ. Dik għax ma tkunx sajjer il-konserva sewwa. Importanti li l-konserva meta tagħmel xi ħaġa. Tiegħek naqra nar mhux ħażin. Meta tkun qed tagħmel xi ħaġa. Mela fadilna minuta Josef. Iwa, issajjara sewwa. Issa, kif nara l-konserva misjura ħanżidu il-karotti. Ħanżidu l-imbi. Karotti, eħe. Nirridu ċuħ bin-nofs. U nżidu l-Worcester sauce u l-istokk. Nħallu ħed ektar sakemm jinġibed u fl-aħħar nżidu l-piżelli. U mbagħad nuru iktar tard kif ġifdik. Mela sa dan it-tant aħna ħammorru għall-ewwel messaġġ promozzjonali. Ser nurikom dan il-messaġġ promozzjonali grazzi għal Low Hacker. U mbagħad kif qed tilkom immorru n-naħa l-oħra tad-dar tagħna ta' espresso n-naħa l-oħra fis-Sufan fejn hemmhekk għandna lil Martin Buħaġar bid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Messaġġ promozzjonali. Il-Low Hacker hija ditta popolari ħafna mal-poplu Malti u Awġi. Fil-fatt, il-Low Hacker ilha f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 40 sena. Fil-waqt li l-aktar popolari huma dawn li qegħdin taraw il-wafers, illum il-Low Hacker għandhom ukoll ċikkulata bnina mamula minn ingredjenti naturali bħal huma l-kakaw u l-ħalib li jagħtu toma tant tajba liċ-ċikkulata tal-Low Hacker. Apparti minn hekk fiċ-ċikkulata wkoll issibu il-wafer armeċ li tant il-Low Hacker magħrufin għaliha. Ħanibda nispjegalkom ukoll dawn il-prodotti. Iċ-ċikkulata tal-hazelnut. Iċ-ċikkulata tal-hazelnut din illi qegħdin naraw hawnhekk, iċ-ċikkulata tal-hazelnut fiha kemm il-krema tal-hazelnut kif ukoll biċċiet tal-hazelnut. Ħdejha hemm ukoll il-krem kakaw. Propju bil-krema ta' ċikkulata. Ħdejha għandna il-Low Hacker il-milk b'toma bnina tal-ħalib. Iċ-ċikkulata dark hija sewda li jkollha aktar il-kakaw fiha li jagħmilha aktar tajba għall-qalb. U iċ-ċikkulata white, il-bajda għal min jippreferi aktar toma ta' ħalib milli ta' kakaw. Illum hawn daqs ġdid ta' ċikkulata tal-Low Hacker. Dawn li qegħdin taraw fil-fatt din iċ-ċikkulata hija l-kwadra li fiha 55 gramma. Għalhekk meta jkollok aptit dik ix-xi ħaġa tajba, ħu biċċa Low Hacker għax il-prodotti Low Hacker magħmulin biss minn ingredjenti naturali u mhux miżjudin b'ingredjenti li jagħmlu ħażin għas-saħħa tagħna. Il-prodotti Low Hacker żommu f'moħħhom li huma magħmulin fil-fabrika tagħhom fil-muntanji tad-Dolomiti. Fejn l-arja hija xotta u nadifa għalhekk il-prodotti tal-Low Hacker iżommu l-freskezza naturali. Jiena illum nissuġġerilkom illi max-xirja tagħkom u jekk tixtiequ dik ix-xi ħaġa tajba dejjem tagħżlu Low Hacker. Nidħlu lura fid-dar ta' espresso grazzi Low Hacker. Nixtieq ringrazzja lilkom is-segwaċi tagħna. Jiena dejjem ngħid li aħna nsiru parti mill-familji tagħkom. Intom issiru parti minna u aħna nsiru parti mill-familja tagħkom. U fil-fatt aħna kburin li nagħmlu dawn il-programmi u nżommulkom kumpanija u llum qed nirrealizza kemm insiru parti mill-familja tagħkom bin-numru kbir
ta' messaġġi li qed intibagħtu ta' kondoljanzi lil Renivella. Ba' dubita xejn il-familja japprezzaw, aħna nħeġġukom titħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Illu ma tellajx ritratt jiena, ma tellajx ritratt flimkien mal-chef tagħna jew mal-missierna tagħna, imma ddeċidejt li l-ispazju tagħna fuq Facebook illum niddedikawh lill-kollega ħbib tagħna Renivella. U hemmhekk qegħdin taraw in-numru ta' telespettaturi illi dalgħodu qed jagħtu l-kondoljanzi lil dan il-preżentatur kollega tant maħbub minkom. Is-segwaċi tagħna. Intant Martin Buħaġar mid-Dipartiment għas-Sigurta Soċjali. Bonġu Martin. Bonġu li, grazzi tal-promotion u ħaġa għamilti doktor. Hija għamiltek dottore, jemma kont kifetlek kelli żewġ ismijiet f'moħħi, inti u d-dentist. U allura Dr. Lorejn tħawwadtek, tħawwadtek. Niskuża ruħi ma elevajtek. Isma' ninaqgħad magħkom f'dal-mument ħanajtek kif titlif kollega. Aħna li ħdimna miegħu hekk mill-qrib, ġifieri jiena niftakar l-ewwel tip ta' produzzjonijiet jisni bdejthom miegħu wkoll, jien naf konna naħdmu ħafna flimkien allura itħossha ħafna iktar. Martin, illuħa nkomlu nitkellmu dwar ħafna u ħafna affarijiet li ħarġu mill-budget dwar miżuri għaliex naf il-telespettaturi in-nies għadhom jistaqsu. U xi kultant tinforma kemm tinforma qatt ma jkun biżejjed. L-ewwel mistoqsija li għandi daħlet minn naħa tat-telespettaturi tagħna jekk tippermettili ħansib il-messaġġ li għadu kif daħal fuq il-paġna tagħna iva sibtu hawnhekk. Bonġu, tista' tistaqsi lil Martin tas-Sigurta Soċjali meta tieqaf bil-maternity leave. Ok. Il-bolla tibqa' titħallas mill-gvern sa sentejn? Ok. Grazzi. Mela, mhux dal-budget, fil-budget li għadda, dil-iskema ila ħan użar kelma ta' dottore, mela in vigore kif iżgħu l-ogħu għadi, approximately jisu 10 snin. Fejn kienet imdaħla dil-miżura illi jekk marra li twildet wara 1952. Mela, mara li twildet wara 1952 sa 1961 kienet qed tingħata sena bolol imħallsa mill-gvern għal kull tarbija għall-ewwel tliet tfal. Però qed taħdem għalija dik is-sena. Okej? Mela minn twieled minn 1952 sa 1961 jekk kellha tarbija waħda u ħadet sena unpaid sewwa. Mela kif tidħol lura x-xogħol u taħdem sena, dik is-sena li għamlet unpaid ħajħallas ilha l-gvern. Dak li twildu wara 1962 tom sentejn għal kull tarbija, bid-differenza però l-istess huma tridu jaħdmu sentejn wara li jidħlu lura x-xogħol. Jiġifieri min twilet minn 1962 sal-lum. Sal-lum. Tajjeb. Dak kellhom sentejn għal kull tarbija. U kellek tarbija. Iva. Tajjeb u ħadd il-maternity leave. Ekku. Tajjeb. Issa, ħadd il-maternity leave illi huwa 14 il-ġimgħa qed ngħid tajjeb u llum il-ġurnata jiżdiedu 4 ġimgħat oħra fuq id-deċiżjoni tiegħek. Jiġifieri llum il-ġurnata hemm 18 il-ġimgħa. Mekk itkompli bar tieħu sena, tistendiha sena fuq unpaid inti, għandek sena jew sentejn skont meta twilit. Però fil-meta twilit int mhux meta twildet it-tarbija. Sorry, meta twilit ovvjament. Però fil-budget li għadda dawn is-snin irdoppjajnihom. Dak li twildu bejn 52 u 61 minn sena għamilnilhom sentejn. Dak li twildu wara 62 minn sentejn għamilnilhom erba'. Erba' snin. Erba' snin, jistgħu kollhom vod jekk għall-argument jagħmlu erba' snin barra mix-xogħol daw, ħajkollhom erba' snin kredis imħallsa mill-gvern. Bid-differenza. Jekk nifhem tajjeb. Iva. Jekk jiena l-mara tiegħi jiena u l-mara kellna tarbija. Iva. Tajjeb, il-mara ħadet il-maternity leave kollu. Tajjeb. U ddeċidiet li xort wara dak il-maternity leave. Tagħmel sentej barra. Tagħmel sentej barra. Iva. Jiġi f'dawk is-sentejn il-bolla xort ta' tibqa' tiżu ħalsa mill-gvern. Iva. Mhux titlifhom. Le. Issa, bid-differenza wadri barra li rdoppjajna snin ta' sena għamilniha sentejn u sa' sentejn għamilniha erba', m'hemmx marbut għall-ewwel tliet titfal li tidħollu li taħdimhom. Mela qabel qatt li għas-sena kif tidħol titaħdem sena biex intuwilek. U ta' sentejn titaħdem sentejn. Minn wara l-budget mhux li għadda ta' qablu, m'hemmx għalfejn tidħol lura x-xogħol. Ħa naqbdu nikkreditawhomlok. Issa, ħa nagħmel dal punċar. Kien ukoll nies jgħidu mela jiena kelli tliet titfal, mela għandi 12 sena bolol, mela għandi personal tulet wara 1962, kellha tliet titfal, mela il-gvern ħajkreditala 4 snin bolol kull tarbija, mela għandha 12, tajtina ħadimt 8 snin.
mela 12 plus zejt għandi 20 sena bolol, mela nikkwalifika l-pensjoni. Le, għalix? Għalix il-liġi ta' two-thirds pension tajdlek illi biex inti tikkwalifika għal dik it-tip ta' pensjoni tikkolok 10 snin bolon imħalsa għax ħdimtom. Għax ħdimtom. Issa, għan s-tijgħu. Għax ħallasom l-ok il-gvern. Mela allura jekk għall-argument għandek 11. Mela mbekk ħajdulek għak 12 sena oħra kredita l-ek il-gvern, imma jekk m'għandekx dawk l-10 snin inti musa tikkwalifika għal ebda pensjoni. Ħajkun marru dawn din drej. Orajt, għaddu nispera l-konċar. U ħagġu ħra wkoll biex inti insemmi illi f'każ il-pers il-tarbija li titwieldet tkun b'diżabilità, is-snin jafġaw jirdoppjaw. Tal-erba' jiġu 8 u tas-sentej jiġu 4. Ok? Dik għal-benefiċċju ta' Prosen. Mela għandna tilġa' telefonata barti. Bonġu, għandna tnejn, ħanifdu l-ewwel waħda nsellmulek. Hello? Hello Lili. Iva tista' titkellem magħna tant, tista' tistaqsi l-mistoqsija tiegħek lil. Iva tisimek. Jiena pensjonant. U qiegħed full-time carer mar-mara xi mara tiegħi għandha severe dementia. U ma tagħmel xejn waħda waħdrid naħsel nbiddilha, eċetera, eċetera. Jiena intitolat għal di l-ħarġet għaw tal-budget. Ok. Biex naplika. Naħseb għall-increased carer allowance. Mela, senjur qed tistaqsi għal dak l-allowance li tkun intitolat jew le għali jekk tieħu ħsieb persuna oħra u xek. Ħaj, ser jirrispondik isma' minn fuq televizzjoni taħ li tisma' aktar ċar. Ok, thank you. Grazzi, grazzi li qed issegwi Espresso, napprezzaw li ċemplunna matul dan il-programm. Mela, domanda li xtaq nitkellem dwarha. Għaliex kellna invażjoni ta' telefonati, ta' emails fil-bidu ta' sena dwar din il-ħaġa. Il-kas ta' senjur li kieku u għadu jaħdem, wadri ma għadu jaħdem, u waqaf mixxol biex idur bil-mara, u qed jgħid li jieħu ħsiba 24 hours għax di bid-dimensja kfimtu sew. Pensjonant huwa. Imma, ħal nibdew pass. Kieku għadu jaħdem, iva kien ikun intitolat. Għax l-increased carer allowance, il-miżżewġin jistgħu iduru bil-ġenituri tagħhom bil-partner tagħhom. Imma il-fatt li huwa pensjonant ma jistax. Għaliex il-liġi tgħidlek illi il-persuna trid tkun taħt l-età tal-pensjoni meta jisupposta laqhom. Issa, tajjeb insemmi illi pereżempju jekk ikollok persuna jgħinħdu jiena lina l-età tal-pensjoni tiegħi hija 65. Jekk jiena għandi 62 u għadni naħdem u l-mara tiegħi timrat, jiena nista' ndur biha għax l-età tal-ibtira tiegħi hija 65. Okay. Imma vodi aħna ħanimxu skont meta inti tittirtira. Fil-kas ta' sinju, il-fatt li u diġa irtirat ma jistax idur bil-mara. Punt li xtaqtin għajjen fuq dejn, fuq l-increase care. Għax diġa ma jaħdimx, għax ġa irtira, l-età tal-pensjoni qabiż issa. Xi ħaġa importanti hija illi kien qed ikollna ħafna domandi, isma' jiena għandi tifel jew tifla b'diżabilità nistax nieħu l-increase care allowance. Le, il-liġi qiegħda ċara illi persuna il-pazzjent li tkun jew il-mara tiegħek jew ħuk jew oħtok, innannu jew innanna, ommok jew ommok, jew oħt jew brader jew sister in law, silfek jew bil-Malti. All right? Li ma tistax iddur bit-tfal. Mela, ħana appella li għalaqna t-telefonati u xek Peter għax għandna invażjoni ta' telefonati u mussar ikonna ċans, tiġanna żewġ telefonati Peter jistennuna u għandi wkoll numru ta' messaġġi wkoll li qegħdin jistennew. Mela ħanieħdu l-ewwel telefonata minn tnejn. Hello, bonġur. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, tista titkellem ma, najdinna. Iwe, ħanajlik. Jiena, nishtiq nsaqsih, ir-raġel tiegħi għala 75. Mejju li jgħadda. Ok. U nishtiq jagħtu 300 meta talaq 75. Nishtiq naf, minn meta jaħodhom dan, hekkux mill-ewwel tas-sena. Mela. Grazzi, 300 euro li eżatt, tal-min għal 75. Jekk laqom is-sena l-oħra, 75, mela s-sena l-oħra, jenata prorata. Prorata, ġifiri, jenata minn Mejju sa Diċembru. Ekku, prosa, okay. Jena jiddu s-sena fija 300 ġurnata. U jtnatu euro għal kull ġurnata, jek namrek apposta. Mlek tu l-etmeju, da, fl-ewwel ta' Mejju, mela ħantu għall-argument 200 euro. Skont meta twilet. Skont meta twilet, tiħu prorata. Iva, issa minn dissa nekk għallaj rit lejla xafta frarek, minn issa jizbal, joħdom kolla. Ġifri jista, mela sinjura jista jkun li ta' sena 2016 ħat irċifi mux 300 ma ħat irċifi prorata. Le, dak ġafċi fjom. Jo, eżat. Tal-2016 ħat irċifi għakolla. Ekku. Tal-2017, skużani. Mela, telefona toħro, xek Peter, bonġu nselmulek. Hello. Bonġu. Tkellem maħna, jidinna. Espresso. Iva, espresso. Għat jisimek Martin Boħaġar, mid-Departiment ta' Sigurta Soċjali, jidinna. Stat nsaqsi ħjena, dwar il-pensjoni. Sa 13 l-elf ġirin ma jħadsux taxxa.
Issa, xtaqt insaqsiħin, ek, għax jiena għandi pensjoni, u l-mara tiegħi għandha pensjoni wkoll. Dik fuq it-tnejħa tkun? Ara, l-ewwel ħaġa li tkellim darb'oħra fuqha, Allah jeċċemplu l-153service.gov u jkellmu jrispondukom id-Dipartiment tat-Taxxi Interni li gwerha. Mela, 153, 153. Imma, jekk ministeru żball u hawnhekk suġġett tal-korrezzjoni għax jien eżent tkellem fuq benefiċċji minn fuq taxxa sewwa u mhux id-dipartiment tiegħek, allura noqgħod naqgħod attent. Iqiegħda l-13,000 hija għal dik ir-raġel miż-żewweġ li għandu pensjoni waħda u imissi 13,000 biex l-iskop kien illi min għandu pensjoni għolja u huwa pensjonant waħdu qabel kien jiġi ntaxxat ikollu l-ogħla pensjoni minn għandna, issa mhux se jiġi ntaxxat. Imma f'każ li għandhom pensjoni tnejn, inti kbar li ċempel il-153service.gov. Ħalli kollok informazzjoni iżjed korretta minn dik tiegħi. Ok? Grazzi. Mela daqs jekk telefonati għal issa għandi iktar messaġġi xi ħadd batinna l-estensjoni tal-lif tal-paternità. Ġifri tar-raġel. Li minn jumejn ġiet ħames tiem tapplika għall-ħaddiema parastatali. Tistaqsi l-kondizzjoni tax-xogħol. Mhux aħna. Aħna social security aħna nitkellmu fuq benefiċċji. Alright. U diġ saqsi l-kondizzjonijiet tax-xogħol. Mela, mistoqsi oħra li naħseb mill-intelligenza tiegħi m'għandix taqsam miegħek kemm ma ħanistaqsilek imbagħad iggwidana naqra għax fuq taxxa. Ma nafx nistaqsi fuq il-parents tax. Grazzi u prosit ħafna tal-programm. Jiena ħadd il-maternity u l-parental leave u ħanidħol naħdem meta t-tifel ikollu sena u xarejn. Allura li mbagħad nista' napplika l-parents tax biex it-taxxa tonqosli. Naf li hemm xi ħaġa l-parent aħjar li tkun bħala parental, però l-istess iċċempel 153service.gov. 153, n-numru li qegħdin naraw. Jiena ngħidhom ħalli ovvjament it-telespettatur jkunu jafu li qed naraw il-messaġġi tagħhom. Mela għandi domanda please għal Children's Allowance kemm trid taqla li żjed fis-sena biex tkun tista' tapplika għalihom? Grazzi. Mela, ma tix taqbis 23,000 something, u dak il-level. Però xogħol tkun battilna ta' flat rate. Issa, 23,000 bej koppja. Jow, koppja, anke, issa jkollok raġel. Mara, ma taħdimx u raġel. Però. Sena, ġifri jekk inti mhux miżewweġ. Aha. Tajjeb, u kellek tarbija. Iva. Inti u tfajla. Aha. U tarbija, ovvjament, hija ddikjarata fuqek. Tit ma taqbil, jekk ma taqbil. Jekk ma nibdew minn hawnhekk, għaliex id-domanda kif qed tagħmilha, jekk jien qed ngħix ma tfajla, hemmhekk niġu konsidrati bħala koppja għax intu tal-istess saqaf. Imma jekk l-argument jiena għandi tarbija minn tfajla, it-tfajla qed tgħix momma u jiena qed ngħix momma missieri, u dik it-tfajla allura hemmhekk anke tkun intutelata għall-għajnuna soċjali, għax mhux qed ngħixu flimkien bil-paga tiegħi. Tajjeb, edha tgħix, mela allura hemmhekk ħajn ħadem mod ieħor Children's Allowance. Bodu hemmhekk tingħata the highest rate of Children's Allowance. Għaliex qiegħda tgħix mal-ġenituri. Mal-ġenituri qed tieħu relief ikollha 75% tar-rata tal-għajnuna soċjali, u l-istorja differenti. Minkejja illi orra aħna ħar nisħu bħala dipartiment illi xorta titfittex il-missier għall-manteniment. U din nagħmilha ċara. U ħana jgħidu. Ma dawn li qed dawn it-tip ta' kategorija għal min huwa single mother, jew għal min koppji jinnaf li forsi għadhom żgħar u m'għandhomx il-post tagħhom u jtgħix ma' omma u jgħix ma' ommu. Le, jekk qed tgħix ma' omma u ma taħdimx, u ma taħdimx. Sowa, u kella tarbija, u t-tarbija jiena għandi relazzjoni, nofax ma tfajla, ħabġet għajla tfajla tijaj, it-teħx momma, u ma taħdimx, u jiena naħdem. U teħx mommok. U jiena mommi, ma neħxux ta' t-istess saqaf. Mela f'dak il-kas, it-tfajla tijaj, il-fat li teħx mal-ġenituri tagħha u ma taħdimx, intu tulata għal 75% tal-għajnuna soċjali. Hemmhekk ma jfissirx illi jiena mbagħad m'għandix responsabilità li mmantni dik it-tarbija. Anzi, il-dipartiment jisħaq li Martin Buħaġir timanti dik it-tarbija, għax huwa missiera. Issa hawnhekk ħankun daqsxejn ħanitkellem bħal nagħti parir li għal fil-ninu tiegħi fi żmien qattajt fil-uffiċċji distrett li kont nara illi kienet iddejjaqni. Ħafna mit-tfajliet kienu jagħmlu it-tarbija unknown father mhux għax ma kienux jafu nu biex jieħdu l-benefiċċji. Għax kienu jaħsbu illi ħaj naqsulhom ħafna mir-relief. One qed jagħmlu żball kbir għaliex inti ħanajtek mhux qed tiċħat it-tarbija minn qed jidher ikraħ. Number two, jekk jiena qed nagħti 100 euro fix-xahar manteniment lit-tarbija, sowa, mir-relief ħajn naqsilha biss 15 euro u 70 cents. Mhux se naqsuh 1 euro b'1 euro.
Għax aħna naqsu għal kull euro qed titik, ħan naqsu lek 15 cents 70 15 cents 7 mils. Okay. Tal-euro. Fodri inti qed tieħu għall-argument minn għandna ammont ta' flus. Qed naqsu lek dawn 15 euro, però qed iddaħħal 100 euro oħra mant missier tarbija. Pariri uħur s-sanati huwa illi ma tintrabaċ burata fissa, għaliex? Għax illum għandu 100 euro paga. Għalja fi kollu, sent, għax għaftin uħra fi kollu, 300 euro. Vur kikun kun jien, namu kun jien għal-mara, najdu smaħi, inti namela li titla l-skont kam ħad iżdiddu l-paga, percentaċ. Biex biex neqbod dik il-100 euro, jgħaddu 20 sena. Hekk qed innejdu fuq koppji li forsi mhux qegħdin flimkien jew. Qed nitkellem na parola. Le, anzi, il-mistoqsija li batitinna s-sinjura hija kemm trid taqla fis-sena biex tkun tista' tapplika għalihom. Mela, ma tfix taqbiż 23,000 biex tkun titrat. Però aħna xorta nagħtu flat rate, wadi min jaqbizhom, hemm rata fissa x'ngħatu. Kulħadd jħu. Jifrek jiena u l-mara pereżempju dejnietna naqbdu 30,000. Xort ħatuħu flat rate, ħatuħu flat rate, hemm rata fissa li jħodha kulħadd. Okej? Hemm diċa ħaġa li jekk kumba tħoss li ma. Jifrek taqbad iktar minn 23,000 fis-sena bej koppja. Iva. Tajjeb ħadd ikun flat li hija. Ma nifhmekx, onestament ma nifhmekx. Ujju, ġifri għandek rata li kulħadd jkun istess. Iva. Jekk minn 23,000 l-isfel, ġifri għan ngħidu pereżempju jiena u l-mara ma taħdimx u jiena naqba 18,000. Ekku, mela mbagħad hemm minn 23,000 innaqsu l-18,000 minn u dik l-ammont ta' ċifra li oħroġ nimmaltiplikawh by 6% kemm se jiżball. Untuk il-children's allowance skont l-answer li ħareġ. Issa, jekk l-answer li joħroġ ikun inqas mill-flat rate, xorta tantuk il-flat rate aħna, u daqqa tmuħantu kinqas, għagġilu kunem kazijiet fejja l-argument jekk inti daħħalt 22,000, meta nimmoltiplikaw u differenza ġi kinqas mill-flat rate, għala xorta tantuk il-flat rate, biex ħatma jkun inkunu ġusti ma' kulħadd. Alright, qed inħares lejn il-paġna ta' Facebook ħalli nara jekk għandix iktar mistoqsijiet donnu l-maternity leave illum ispikka mistoqsija fuq il-maternity leave u l-bollol imħalsa. Jekk tieħu l-maternity leave, 1 year unpaid u 5 year career break. Jekk tieqaf taħdem xi trid tagħtilura lill-gvern? Bħala mela ma tagħtilta xejn. Mela, ħalli naqra sewwa, mela mistoqsija fuq il-maternity leave u l-bollol imħalsa. Mela jekk tieħu l-maternity leave. Iva. Sena unpaid, 5 snin career break. Jekk tieqaf taħdem xi trid tagħtilura lill-gvern? Prattikament trid tagħti xejn. Għaliex inti jekk ħadt il-maternity benefit, inti kont ila u da huwa r-riżultati huwa t-tarbija li kellek. U għandek il-maternità. U anke ħan fakkar ukoll barra minn fuqna li jkun hemm każ li xi ħadd ikollu stillborn, xorta intu tilgħat għall-maternity benefit għax itqala mela. Tajjeb qed niftaħ ħajnejna għal dawk l-ħares qatt ikollhom. Tafli ma kontx nafa. Għaliex inti tqala milta. Da twilid dik twilet mejjet sfortunatament, jalla ma jiġu l-ħadd. Imma fil-ħajja aħna taħt tassem waħda li. Xorta intu tilgħat għall-maternity benefit, okej, għax itqala milta. Wadda inti ħadd tħallas tal-maternity benefit, issa jekk ħadd tagħmel bħal dissim li ħadd tkun għamlet 5 snin barra, aħna nikkreditawla 4 snin bolol. Is-sena l-oħra le, ovvjament, għax aħna 4 snin naslu, imma m'għandha xejn tirritorna lill-gvern. Okej. Okej. Kenna ħafna kummenti u anka telefonati li kenna nalqu l-linja xi ġa saru l-10 u 13 minuta dal-għodu nafli anka inti tmur tkompli bil-ħidma tiegħek u anka aħna fil-fatt għandna aktar u aktar mistiedna. Martin, grazzi ħafna li tagħti dan is-servizz li tal-spettaturi tagħna li xwara kollox permezz ta' messaġġ jew telefonata jkunu jistgħu anka jistaqsu l-mistoqsijiet tagħhom. Grazzi u ġurnata tajba. Sa dan it-tant ħammur niltaqa' mal Riklami, alright, riklami wara riklami nidħlu naqra fil-kċina u dal-waqt Dr. Lorin Karwana, id-dentist tal-programm tiġa tinsab mani b'qaw mana. We'll be right back.
Arual, prodotti professjonali tax-xar. Arual, l-aħjar għażla għażbuħija, kura u trattament tax-xar tiegħek. Għal aktar informazzjoni ċempel 21-245-135. B4 Group Sale. Issa l-waqt li tixtri l-portieri blinds Sufani u Amara fis-sale tal-B4 Group il-fkura l-mosta. Sicily. Yours to discover at only €39 return, charges included. Glide over the seas. Glide over the seas. Glide over the seas with Virtu Ferries. Virtu Ferries. Go for it. L-aħħar ċans. Iva, OSS qed jestendu l-offerti tagħhom sal-aħħar ta' Jannar. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima oli 20 cm, latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Single motorized bed kompluta din id-darba b'saqqu mudell duo klima oli 20 cm. Minn prezz ta' 750 euro, issa għal prezz fenomenali ta' 599 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonna Tommaso. Ooh, this is so much fun! Selen! OSS, Izzward Street, Il Marsa. Bye! Id-dibattitu u diskussjoni sabu l-indirizz tagħhom. Fuq 1HD, il-programmu għab bjazza, mit-tnejn sal-ġimma fi 6:30 fil-għaxija. Zommu mana. Espresso jkompli fil-kċina dal-waqt id-dentist Dr. Lorraine Caruana. Josef, fuq x'issa titkellem illum id-dentist? Fuq il-ħsara li għamilna fi żmien il-festi. Le. Ejdi li fil-kelma. Fustumetti. Fustumetti. Fustumetti, xi ħaġa hekk insomma. Dal-waqt Dr. Lorraine Caruana, mela fiex wasalna ħabib tiegħi fil-cottage pie. Mela, hawnhekk għandna taħlita tal-ikkapuljat lesta, mhix inħallitni inti. Zitt l-imbejt, irriddu xajtu għal kollox, zitt il-karrotti, wara zitt il-Worcester sauce u biss l-istok. U erġajt irriddu xajtom sakemm ġiddi l-konsistenza. Zommili naqrek, ħalli ġibinna. Kif ġiddi l-konsistenza? Ġifieri mhux bolognese, ġimgħa qut. M'hemmx ħafna għalik, u dudik innaqa' moisture, fim? Kif ġijek, zitt il-piżelli u naqra torsina. Issa li għamiltu koll, sadattan. Zitt il-ċeddar mal-patata mash? Saħħant il-patata mash, u zitt il-naqra ċeddar. Issa, inqasmu il-portions? Il-taħlita tal-ikkapuljat ġo l-kontenitur. Għanna bżonn ieħor. U issa ħanamlu l-patata mash fil-witch u naħmuhom fil-forn bej wieħed u ieħor isu 180 grad jew naqra iktar olja 190 sakemm jieħdu dak in-naqa kulur debjieni. Nlaqtu l-bowl sewwa. Mata nibdew nisfaw il- U nagħmlu l-patata mash. Patata mash. Fil-witch. X'inhu jduq? Għandna alarm sieħbi. Nitfijulek? Hekk.
preparajte. Issa, idealment, jekk dak li jkun ħajamela messa fut, il-pata ta' max, itkun naqra sħuna għax inkella tkun jibsa biex tifaj pjaħħa. Dinafna mill-ajjen. Pata ta' max? Daddisin. Mux il-ricetta, il-ricetta, le, sfidi, kella naqqa ċajt. Nerġaw namlu xie soppa? Nerġaw namlu wahda, ta' għazmin light. Għarek. Namlu kompressjoni no Peter Narbaħlu, sa ta'. Itkun naqqa trenja tiktar u ta' finti. Dak niftiema jina, u inti siħbi għalli finti. Għarek. Mbagħad mela nitkellmu wara l-programm. Inti għod għamilem, mid-disin. Mela, dal-wad għan ibdow it-tini ricetta tagħna fuq silli bit-tursin ġows u brokli, tispjegalna naqra malajr għaliex irdu mor niltaqgħu ma'. Mela, dan huwa mad-dentist. Kif ħad iġi? Warbuh naqra u mbagħad inkomplu t-tieni waħda. Nibdew ir-riċetta. Mela, dan huwa r-riżultat finali tal-cottage pie li qegħdin naraw hemmhekk. Proset. Mela, fusilli bit-tursin ġows u brokli, nitlob id-direzzjoni tuna l-ingredjenti malajr, għandna bżonn 150 gramma fusilli. Għatta tursin, żewġi marev ġobon parmeġjan, oxra ta' lumija, bżar iswed, żejt ta' żebbuġa, basla żgħira, tewma, 75 gram ġewż imqaxxar unkaljat, 45 gramma brokli, krema friska, melħ u bżar. Mela, malaj spjegana se tagħmel? Mela. Li għamilt l-ewwel parti tal-ingredjenti maħna għat-tursin, il-ġobon parmeġġan, il-qoxra tal-ummija, il-bżar u żejt taż-żebbuġa. U għada. Li ħanamlu. Mela, għandek il-qatta tursin. Eżatti. Iż-żewġ imarref ġobon parmeġġan. Eżatti. Il-qoxra tal-ummija. Fejn naqraw. Bżar iswed. U żejt taż-żebbuġa. Dawk kull ma għamilt tħantom biex għamilna bħal speċi pesto. Alright. Dak ħajkun il-bażi tat-toma tat-salza tal-aġin. Mela, li ħanamlu? Taġen. Spum, naqra żejt. Eżatti. Hemmhekk, mela, basla u t-tewma. Basla żgħira. U t-tewm? U t-toma, mhux il-kamra persin ta' tagħna t-tewma. It-toma tal-ik ir-rej, ta', mhux inti. Għax għandna rej t-toma magħna. Inżidu naqra żgħira melħ u bżar. Issa jiena f'dal l-istadju għalkemm il-ġews inkun inkaljajtu. Sortat. Inħobb li ntieħdik in-naqra żgħira toqlija. Ir-raġuni hija illi meta in-nazz f'dal-każ il-ġews jisħon ħajjer iż-żejt tiegħu. U hekk iż-żejt ħajdħol iktar ġod salsa, mhux li tiġi tsalsa bil-ġews. Mela, għad taħal għalla folja kalja, għad t-faw emmek. Mela, naqra. Emmek? Jina għammur innaħal oħra, Josef. Iwa. Ta, un bat t-spiega li xitkun għamilt? Ok. Ħabib tijaj. Alright? Mela, sa dan it-tant għan fakkarkom il l-lum ma tellajn nix ritrat fuq il-paġna ta' Facebook assoċjat ma' l-program. Però jekk titħlu fuq Facebook, illum nixquqkom li tagħtu il-kondoljanzi lil-ħabib, kollega tagħna Reni Vella, illi sfortunatament ħallina matul dan il-lejl għal darb'oħra f'isem Espresso u f'isem l-istazzjon il-ħaddiema l-istaff u l-management ta' dan l-istazzjon nagħtu l-kondoljanzi tagħna lil Reni Vella, l-familja ta' Reni Vella u nirringrazzjawh minn qalbna tal-ħidma tiegħu tul dawn is-snin illi ilu hawnhekk fih danna. Ġejt in-naħa l-oħra tal-Sufan u hawnhekk għandna lil Dr. Lorraine Caruana, id-dentist tal-programm tagħna Espresso. Lonet, bonġu. Bonġu, sena tajba. Tassew, sena tajba. Llu kemm għandna 10, oh? 10 mhux sorti għandna tiġoddu huwa sartijiet. Lorraine, illum ħan kunu qegħdin nitkellmu dwar il-fustumetti. Fustumetti, eżatt. Fustumetti, għandna minn għalija ritratt minn naħa tad-direzzjoni. Ta' ħan nitlob naqra id-direzzjoni u lil-ġallu kajtuna naqra dan ir-ritratt ħalli nispjegaw aktar fuq xiex qegħdin nitkellmu. U nibdew mal-ewwel hawn huma. Eżatt. Dawn huma naqra skomdi. Ħafna, mhux naqra, ħafna. Fil-fatt hija xi ħaġa komuni ħafna.
Għalfejn in-nies iċemplu għand id-dentista xejdu lek ismandi u ġieħ kbir fħalqi u m'għandx minn fejn ġej, speċjalment jekk dik it-tip ta' ulċera tkun f'post li ma tistax tara fil-ħalq. U kif qed tgħid inti sew jikkawżaw ħafna ħafna uġieħ. Lon qed nibdew bli nispjegaw x'inhi. Dak l-insin jew dak huwa l-insin. Dik hija waħda mill-iktar post fejn l-ulċera tweġġak. Għax inti l-insin biex titkellem biex tiekol il-ħin kollu qed iċċaqalqu ma' snin. U jekk dik l-ulċera tkun mal-bordura tal-insin kif qed hemmhekk, il-ħin kollu qed tmiss l-ulċera ma' sinna, ġifieri miskin il-pazjent għax tkun meġuħ ta' veru. Ħanna ħu naqras ma tantx hija. Ma tantx huwa xi ritratt pjaċevoli. Dalodu l-asra nofsa ta' dalodu. Però jekk hemm xi telespettaturi li jixtiequ jistaqsu mistoqsija lid-dentist tistgħu tintervjenu b'mod dirett fuq 212-279-15 jew anke 212-279-16. Mela, minn fejn jiġu kkawżati daw? Ġifieri minn fejn jiġu għax niklu ħażin, għax għamilna xi ħaġa ħażina f'ħalqna, minn fejn? Mela, hemm ħafna raġunijiet. L-iktar komuni però hija minħabba pereżempju xi tip ta' trawma fil-ħalq, pereżempju qed taħser sinek bit-tubra xul qatt il-ħanek. Jew eżempju qed tiekol u kdimt il-sienek. Imma tolqot il-ħanek, mhux suppost naħslu l-ħanek aħna. Suppost naħsluh, imma mhux tolqtu b'mod daqsxejn iktar gof. Għax li jiġri meta titrabba ulċera tfisser li inti l-lejer ta' il-ġilda ta' barra tal-ħalq għal xi mod interrompejta jew samta. U jinkixef il-parti ta' taħt tal-ħalq li hum imli nervaturi u għalhekk l-ulċera tkun tikkawża ħafna uġieħ. Ġifieri jekk inkunu eżempju goffi eżatt. Meta naħslu snin inti kont tgħallimtna. Eżatt. Ara kemm tgħallim. Li taħsel fit-tont. Eżatt. U apparti l-snin tittaħsel il-ħanek u anke l-sien. Eżatt. U żvera. Tittamilhom b'mod ġentili fil-fatt aħna dejjem ngħidu timmessaġġa ħalqek mhux toroq, jiġifieri hemm differenza bejn li taħsel u li toroq. Meta inti tkun daqsxejn iktar goff jew tiżloqlok it-tubrax pereżempju hawn min jikdem difreħ u tiżloqlok subajk. Inti għal xi raġuni jew oħra qed tikkawża trawma f'dik il-parti ta' barra tal-ġilda tal-ħalq. Hawn min pereżempju għajn meta ikonna pazjent u nagħtuh dentatura ġdida għal xi raġuni jew oħra did-dentatura tista' jkun tkun qed tisloħ il-ħanek. Jew ikolla xi ganċ, pereżempju, li l-ganċ ma jibqax jiffittja tajjeb madwar sinna u jibda jisluħlok il-warda ta' wiċċek. Jiġifieri hemm ħafna raġunijiet għalfejn titla. Dik però hija l-iktar kawża komuni li hija trauma, jiġifieri għal xi raġuni wara inti qed tisluħ il-ħanek. Kawża oħra tkun, pereżempju, meta aħna nieklu ċertu tipi ta' ikel. Pereżempju, konna qegħdin insemmu l-ġews. Ġifieri oqgħod attennaqra Josef, fejda lodu. Għax fuq ħaddu l-istorja. Mela, għaw ċertu pazjenti li meta jieklu l-ġews, jew pereżempju ċertu tipi ta' frott, bħal kiwi pereżempju, dawn jistgħu jikkawż, jew pereżempju għamini ħob ħafna jikol spicy foods. Għal xi raġuni jew oħra jistgħu jikkawżaw dawn l-ulċeri fil-ħalq. Raġuni oħra għal fejn jitilgħu l-ulċeri hija xi kultant ikunu fid-dieta tagħna jkollna nuqqas ta' ċertu vitamini. Pereżempju vitamina C jew vitamina B li tiġi mill-laħam aħmar. Jekk ikollok nies li jgħidu jekk jiena laħam aħmar ma nikolx, laħam abjad biss nikol, jew jgħidu jekk jiena l-arinċ ma nħobbux, jiġifieri għal xi raġuni il-ġisem qed inaqqaslu l-ammont ta' daw it-tip ta' vitamini u fil-ħal ninkunu nindunaw mill-ewwel għax naraw daw l-ulċeri li qegħdin jippreżentaw b'mod komuni. Raġuni oħra hija li meta jkollna pazjenti li jbatu minn ċertu kundizzjonijiet tal-mustrana, pereżempju minn ikollu ulcerative colitis jew Crohn's disease, ħafna drabi sfortunatament ikollhom preżenza ta' dawn l-ulċeri fil-ħalq u tkun spissa. Pereżempju nindunaw li meta il-mustrana tkun qed bagħti jkollha kundizzjonijiet fejn tkun iffjammata ħafna, nibdew nindunaw bl-ulċeri fil-ħalq. Jiġifieri ma tistax inti għax qed tara pazjent li kull xahar qed jiġi bulċer u tgħidlu hija dik issa tgħaddilek. Jekk inti qed tara pazjent li komuni kull xahar qed jiġi b'daw it-tip ta' ulċeri, ġieli anke tfal, ta' min tirreferjhom għand it-tabib biex jieħu ċertu testijiet u jaċċerta ċertu. Mela qabel inkom li tkellmu dwar dan l-uġieħ li konna fil-ħal kkawżati minn dawn il-fustumetti. Eżatt. Għandna telefonata, bonġu nsellmulek. Hello. Tisret tkellem magħna. Għajdinna ħin. Ħanajlek. Jiena ħan mhux eżatti mhux fuq l-ulċeri. Għajdin. Imma għanna tifla għand 4 snin għal itom. Iva? U edba etta pereżempju l-bieraħ għaltila lil-mami tagħha. Ew għandha xi drat itom iridu jintlew. Eħe. Ta' 4 snin? 4 snin. Ta' 4 snin dik jista' jkun. Iva, eħe, mela, it-tfal ġeneralment jibdew itella snin minn sena
u ġeneralment sa t-sentejo nofsi kollam il-baby tiet ikun tela s-set kollu. Jekk it-tfal ikunu qegħdin jieħdu ammont ta' zokkor, ammont ta' ħelu, jew jixorbu l-bottles pereżempju bil-ħalib bil-formula milk bil-lejl, jew b'xi soft drink bil-lejl. Iwa, eħe. Sfortunatament huwa komuni ħafna li l-baby tiet jitħassru u l-ewwel ma jbdew jitħassru huma snin ta' qudiem u mbagħad id-dras. Id-dras li għandaj. Eżatt, ġifieri jiena nissuġġerix. Ġifieri oħdu attenti naqra minn sokkor ħelu affarijiet minn daw sinjura. Id-dras li għandaj. Iva, id-dras jista' jkun eħel li jkollhom żonn jintlew fil-fatt tarhom li jkollhom tikek suwed jew kannella fuq il-wiċċ tagħhom. Importanti ħafna li qabel ma jsiru serji ħafna f'dak is-sens li t-tifla tibda tkun miġuha, importanti li toħdu għand id-dentist għax id-dentist jew d-dentista li tkun qed tara hemm ċans li tkun se timlihomla biex ma nħallux li tħassir ikompli jibraw. Ma saqsik ħaġa, il-Mater Day dik tista' ġiba. Iva, mela li tfal taħt is-16-il sena jistgħu jinqdew Mater Day, ġifieri tista' toħdu għal check-up u minn hemmhekk ħajjirreferukom. Okay, thank you very much. Grazie, signora. Buongiorno, tajba. Grazie, Afna. Grazie. Anna telefonata oħra. Bonġun, salmulek. Hello. Hello. Tisa jitkellem maħna? Mela, nixin saqs id-dentista, please. Qed tisimek, ta'? Jiena u t-tifla. Meta neħdu, per eżempju, l-arinġ, bettiħ, pineapple, dejjem jitlanna ħalqna. Eżatt. Kif kont qed tgħid? Eżatt. Kif kienet qed tirreferi? Kif nikluhom? Mill-ewwel. Ija, fil-fatt. Nanna ħalqna ġifieri li vera jweġġana, eh? Eh, hija xi ħaġa tipika sfortunatament li ċertu tipi ta' ikel. Jew xi ħaġa forsi prevention ħankompli nisimgħu fuq television. Iva, iva. Ħadkun qed tkun. Ġifieri tkun fis-suq li tmur anke spiżjara u saqsija li għawtik. Thank you very much. Grazzi, grazzi, grazzi. Mela. Fil-fatt konna kontattejt li hawn minn jkun. Ċertu tipi ta' frott, ċertu tipi ta' ikel, sfortunatament, f'ċertu persuni, mhux kulħadd, xef ikollok l-omm u l-bint, pereżempju, l-omm dejjem jaqbad għal ulċera u t-tifla ma tiġix affettwata. Jista' jkollok kemm l-omm u kemm il-bint jew l-omm u t-tifel li sfortunatament l-istess tip ta' ikel ħajkkawża ulċeri. Din hija xi ħaġa skomda, però l-iktar ħaġa bħala prevention avvolja miex ħaġa daqshekk sabiħa hija li tevita dawk it-tip ta' affarijiet li ħajkkawżaw ulċeri fil-ħalq. Jekk hu l-arinġ kif ġieli ngħidu biex ikollu l-inqas kuntatt possibbli ma' snin nistgħu nixorbu l-arinġ bi straw. Hekk ħajkollu inqas kuntatt mal-ħalq u xorta ħajidħol fis-sistema tagħna, ġifieri biex nevitaw. Kawża oħra li hija komuni fejn ittella l-ulċeri hija l-istress. Ġifieri nindunaw li ħafna tfal fi żmien l-eżamijiet, eċemplu l-parents jidhru għandi t-tifel ma jistax jiekol għax ħalqu minn li ulcers. Dik hija xi ħaġa li kif imbagħad jagħti dak il-perjodu ta' stress il-ġisem qisu jerġa' jirreabilita ruħu jgħaddilu. Kif nistgħu nieħdu ħsiebhom għax lo qed hemm ċertu skumdità matul il-ġurnata. Iva. Aktar skumdità meta niklu u aktar skumdità meta naħsbu snin. Eżatt. Kif x'nistgħu nagħmlu? L-iktar ħaġa li nistgħu nagħmlu hija li nżommlu ħalqna nadif kemm hu possibbli, ġifieri avolja ħajkun qed weġġa' biex taħsel snienek jew biex taħsel il-ħanek. Irridu nkunu ġentili kemm jista' jkun, però rridu nżommu l-ħalq nadif wejn għaliex jista' jkun xi kultant meta inti għandek ulċera, jekk ħanżommu ħafna ikel u ħafna ħmiex madwar dik l-ulċera, din tista' tinfetta. U ħajkun hemm riskju fejn li konna bżonn nieħdu antibiotik. Jiġifieri jekk iktar ma nżommu l-ħalq nadif, inqas ħajkun hemm komplikazzjonijiet. Nisorbu l-ilma flok nisorbu taħsel frekwenti, nigargarizzaw b'ċertu mouthwashes, hemm ċertu mouthwashes kif kienet qed tgħid is-sinjura, li nistgħu nistaqsu l-ispiżjarek forsi m'għandniex ċans immorru għand id-dentist. Li jkunu antimicrobial, ġifieri jkunu treatment mouthwashes, mhux sempliċement għandhom il-fluoride. U dawn it-tip ta' mouthwashes ħaj jiddiżinfettaw il-ħal u ħaj jipprevenu li dik l-ulċera ħad kompli tinfetta u ħaj jgħinu wkoll biex naqqas daqsxejn l-uġieħ. Hemm ċertu pastes u creams li nistgħu nixtru mingħand l-ispiżjar ukoll li mirakli mhux ħajamlu wejn jiġifieri ma naħsbux li għax ħanixxu dal-krim u ħanidirkuh ma' din l-ulċera li ħajkun hemm fil-ħal ħad isparixxi għax l-ulċeri meta jitilgħu l-fustumetti dawn dejjem jagħmlu bejn 10 tiegħim u 12-il ġurnata. L-iktar ġarret li jkunu skomdi għax idhom ftit u l-iktar ġarret li jkunu skomdi sfortunatament huwa meta tkun ħad tibda tgħaddilek, jiġifieri meta tkun ħad tibda taffi u ħad tibda tgħaddilek iktar jippreżenta ruħu l-uġieħ.
Però daw il-pace li qegħdin nużaw mhux ħaj jagħmlu miraklu għax il-pace fortunatament peress li l-ħalq ikun iħin kollhom xarrab bil-bżieq, il-pace ġeneralment jitla. Però għal ftit ħin qisu ħajnem nemm ftit dik l-ulċera u ħajtaffi daqsxejn. Nistgħu neħdu painkiller, jiġifieri jekk aħna qegħdin daqshekk skomdi, nistgħu neħdu painkiller biex itaffilna daqsxejn l-uġieħ. Ħaġa waħda li xtaqt ngħid forsi nikkonkludu biha, jekk aħna għandna ulċeri li qegħdin fil-ħalq u ilhom hemmhekk għal iktar minn tliet ġimgħat. Jew ulċeri li qegħdin jikkawżaw nefħa fil-wiċċ, importanti li nkellmu lid-dentist, ma ninjorawhomx hemm id-dentist, id-dentist, għax id-dentist jekk qegħdin fil-ħalq ħaj jistajara daqsxejn jekk hemm du xi dubju, id-dentist ħajreferina mbagħad għand speċjalista. Dak inkun se nistaqsik jekk għandna ġimgħu lid-dentist, inti tgħid li jekk idumu iktar minn ammont. Jekk huma ulċeru li aħna nafu li qegħdin jitilgħu u jitilqu, mela hemmhekk it is a common ulcer, jiġifieri xi ħaġa li ħatitlaq waħedha. Jekk però għandna ulċeri speċjalment tipikament ikunu taħt l-sien, qegħdin narawhom hemmhekk, forsi għandna persuna li tpejjeb ħafna, persuna li tixrob xi ftit alkohol. Importanti ħafna li jekk qed narawhom li qegħdin jippersistu għal iktar minn tliet ġimgħat, irridu morru għand id-dentist. Għaliex id-dentist jekk għandu xi dubju ħajreferi dan il-pazjent. Importanti ħafna. Għandna żewġ telefonati ħanieħduhom għax il-ħin qed isir ukoll. Bonġun sellmulek l-ewwel waħda. Hello? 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 Tista' titkellem magħna, jgħidilna. Bonġu. Hekk jogħġbok, bonġu. Bonġu. U s-sena b'tajba. Tanti, għarajdinna. Nista' nkellimna għad-dentist. Qed tisimek, qed tisimek. Ħanejlek, jien għadha għandi dan sa ettujan, imma ma nistax nikol fuqha. Ok. Iva? Issa qed jikolni mnieħri minn ġewwa. Dak taħseb jaffettwa lejla? Imma d-darsa fuq qiegħda jew isfel? Ta' fuq. Ta' fuq, jista' jkun. Fil-fatt ħafna skumdita u jista' jkun ikun hemm xi infection neħdeb titrabba taħt il-perm ta' din is-sinna. Importanti jekk is-sintomi għadhom mhumiex taqsek gravi li mmorru għand id-dentist kemm jista' jkun malajr. Għaliex is-sintomi mbagħad ħajjigravaw u l-uġieħ ħajkompli jiżdied, jiġifieri jekk jista' jkun kellem id-dentist għax jista' jkun ikun ikkollegata. Ok, grazzi ħafna. Mela l-appell ta' Dr. Lorin Karwani hija li tmur għad id-dentist qabel jibda ċertu uġieħ. Ukoll, l-aħħar telefonata, bonġu. Bonġu Wayne. Tista' titkellem magħna, jgħidilna. Bonġu Wayne, bonġu tabiba wkoll. Qed nisimgħu, kajdilna. Nixtieq ngħidilha, jien għandi 39 u l-imbagħad bihom daw minn dukon żgħira. Iva. Jiġifieri titbagħti bihom hekk. Iva, meta kont mort għandi tabib kien qalli l-assir xebba niftakar jifqulek. Eħe. Imma issa bqajt imbagħad bihom, kull meta jkun wasal il-period dejjem jitlawli xi ġimgħa qabel. Fimtek. Fil-fatt raġuni oħra li għalfejn jistgħu jitilgħu l-arsers hija hormoni u hija ġenetika, jiġifieri. Jista' jkun ikollok pazjent quddiemek ilek jiena minn dukont tifla dejjem kif qed tgħidilna s-sinjura. Kbirt u xorta għadni li kull xahar irdu jitilgħu l-itnejn. Hemm tendenza ġenetika, jiġifieri jekk tindaga s-sib li jew il-mami jew il-papa jew in-nanna jew in-nannu xi ħadd ikollu din it-tip ta' kondizzjoni wkoll. U xi kultant tkun hormoni l-ikoll, jiġifieri ikollna ċertu żbilanċ fil-hormones tal-ġisem li sfortunatament fil-ħalq jikkawżaw dawn il-hormones. Jekk hija hormoni, ta' min wieħed ikellem tabib biex it-tabib jista' jieħu ċertu kontrolli u testijiet tad-demm u jista' jiggwida il-pazjent imbagħad accordingly. Però għal xi ħaġa ġenetika sfortunatament ma tantx hemm x'sa tagħmel. Għax dik hija tkun tendenza tiegħek bħal meta tiret għajnejk blu, tiret ċarek isfar, tiret ukoll sfortunatament l-affarijiet li mhumiex daqshekk żbieħ u li jitrabbew il-hormones, li jitrabbew l-ulċeri, sfortunatament hija xi ħaġa li tista' tiġri. Jiġifieri ma tantx hemm wieħed x'jista' jagħmel li nistgħu nagħmlu, però once li jitilgħu niprev jekk aħna qegħdin innotaw li pereżempju anke ma' ċertu ikel mela nevitaw li nieħdu dak l-ikel biex innaqsu. Jekk aħna għandna dentatura li mhix qed tiffittja sew fil-ħalq mela nipprovaw mmorru għand id-dentist biex jiġibilna li tiffittja tajjeb. U kemm jista' jkun nevitaw li ma naħslux il-ħalq, jiġifieri ħalq importanti li nżommu ħnadif kemm jista' jkun. Xi ħadd staqsina, meta jkollok minnhom? Meta jkollok minnhom xorti taħsel il-parti ta' fejn hemm l-ulċera? Mela, jiena dejjem nagħti l-parri li nippruvaw nevitaw għax iktar ma ħadd isloħ, iktar ħadd ikkawża dik l-ulċera li ħadd dum biex tfieqlek li forsi nistgħu nagħmlu. Nużaw tajjara u niddipjaw ftit fil-mouthwash. U kemm inti timsaħ bil-mod dik l-ulċera, ġifier ma tużax il-brush.
għax il-brush peress li il-bristles tagħhom ma' tan-nylon, xi kultant jaf tigref iktar u l-ulċer ħaddhom iktar biex tfiq. Li nistgħu nagħmlu nużaw il-mouthwash. Mouthwash. Ovvjament inferraw ftit ġo tazza biex ma neġgħux nitfgħu l-bqija ġol l-fliskun għax inkella l-fliskun mhux ħajjibqa' steril. Nużaw tajjara, inbilluha f'dak il-mouthwash u ġast nimsħu bil-mod dik l-ulċera. Hekk qegħdin inżommu għana difa u mhux qed inħallu frakta li kel fuqha u biss qed isimu m'aħniex qegħdin nisolħu l-ħanek. Ġifieri xorta tistgħu nagħtu fuqha. Dr. Lorin Caruana, grazzi li kont magħna dal-għodu. Nixtieq ningrazzja wkoll it-telespettaturi tagħna illi anke jwieġbu hemm diversi mistoqsijiet għal meta jkollna magħna id-dentist. Nawguralek il-kumpliment tal-ġurnata tajba. Niltaqgħu darba oħra jekk il-bambini rid. Sa dan it-tant aħna Peter. Immorru niltaqgħu ma' Rita u Konimex dan il-messaġġ promozzjonali għalikom l-espressini tagħna u mbagħad dalwaqt ser nawguraw happy birthday lil dawk kollha li huma parti mill-fan club tagħna, mill-fan club ta' One Club u dalwaqt ukoll naraw x'qed jagħmel Joseph Flikxin ibqgħu magħna. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u miegħi għandi li Rita mill-Konimex. Kif inti Rita? All right. Nibdew għaliex għandna ħafna u ħafna affarijiet. Nien fejn nibdew Rita? Nibdew mill-confection oven? All right, nibdew. Għax dak huwa il-ħabib tiegħi fid-dar jien. Mhux hekk il-ħabib ta' ħafna. Però issa tistgħu takkwistaw wieħed grazzi għal Rita u grazzi għal Konimex. Dan li qegħdin naraw. Dak iswa 64 euros 95 cents. Jiena ġibt l-iswit, għax aħna nagħmlu għandna wieħed abjad u wieħed iswit. L-iswit huwa tal-stainless steel, l-abjad huwa tal-ħġieġ. Ovvjament l-extension dejjem tal-stainless steel. Għandek l-aċċessorji, għandek l-iskaffi. Ġifri għalhekk kont qed niftaħ ta' biex nara naqra ġifri dan jiġib l-aċċessorji b'kollox. L-aċċessorji b'kollox. Tajjeb. Għandek bżonn l-iskaffi fih, għandek il-pinser, għandek kollox. L-waħda mill-iktar komditajiet li fiha apparti li jsajjar jiżgrassa lek l-ikel. L-importanti għal saħħitna. Isajjar lek malajr safe, inti x'intolli l-handle l-elettriku jaqta, ġifieri mhux jibqa' dej. Tajjeb. Allura x'inqbad il-handle biex tarfa' lagħtu, inti jaqta' l-elettriku. Jekk hemm xi anzjan li bħalissa din isegwu jistgħu jċemplu. Iva, mela, jistgħu jċemplu u tista' jkollkom home delivery, ġifieri intom jekk ma tistgħux għax forsi l-anzjani ma jaslux sal-ħanut ta' ħattart, nistgħu nagħmlulhom home delivery, ħallulna dettalji u aħna nistgħu nwaslulhom ukoll. Dejjem ċemplu lil Konimex sejdulhom li qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali grazzi għal wejn u grazzi għal espresso ħankomplu b'aktar aktar affarijiet. Ħallat varjetà ta' affarijiet ftit mill-varjetà enormi li tista' issibu fil-ħanut tagħna. Pereżempju affarijiet utili, għandek dassett. Dak huwa tal-plastik kollu għandek il-qisin kollha. Issa forsi żgħira tużax taħt bott biżel li u baqalek minnu. Ta' taħt forsi tajt ftit ikel ir-raġel jista' jkun affarijiet għax tista' daħalhom fil-microwave saħħan daqsxejn. Tista' tajtu xi ftit ikel. Insomma, nagħmlu użu sewwa minnhom u biex tippakkjahom daħalhom ġa xulxin. Kun se ngħidlek, kun se ngħidlek dawn ma jaħdilux dal-ispazju. Le, żgurli le. Jiena ftaħtu biex tara l-ammont. U da. Jifri għandek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Issa, għalhom għandna tal-ħġieġ, għandna set tal-ħġieġ. Alright. Bilatu tal-plastik, ovvjament. Għax min jippreferi l-ħġieġ tistgħu takkwistawhom tal-ħġieġ. Jiena kif ngħid dejjem hawnhekk ma nkunux nistgħu nġibu kollox bieb, jifri dejjem morru triq il-pitkali ħattart tajjeb. Affarijiet iktar interessanti li għandna, mela ħa naraw li. Dejjem kull programm li tara fuq television, kulħadd jisħaq fuq is-saħħa. Min għandu dieti speċjali din hija biċċa għodda tajba ħafna. Jekk forsi tittevita l-ġin, għax hawn ħafna nies li ma tantx jistgħu jiklu ammonti kbar ta' ġin, tista' tagħmel l-istess ħaġa bħall-ġin, però tagħmelhom mill-ħxejjex. U tagħmel l-istess salza li tieħu normali inti. Allura tuża l-ħaxix biex jekk għandek xi kundizzjoni ma tkunx qed tuża l-ġin. Mela l-ħin għaddej Rita ħankomplu aktar u aktar affarijiet. X'inhi di taħsibha sandwich maker, imma di waffle maker. Jekk kont se ngħidlek jaħseb sandwich maker. Għaliex qed tinorija ma tantx issibu tixtruha, imma speċjalment minn għandu tfal jixtru l-waffles. Tista' tagħmilhom biex trid inti tħallathom biex trid inti hemmhekk hija waffle maker. Din hija bħala però din hija sandwich maker għax hawn min jippreferi li jkollu sandwich maker. U hija ħanajlek kultant bħala snack hija xi ħaġa verament tajba tagħmilhom biex trid il-milli tagħhom il-ħobs u hemmhekk tista' jkollok is-sandwich maker. Dejjem ftakru qegħdin taraw il-messaġġ promozzjonali tal- Aktar. Ħanorik dil-borma. Ara xena l-ewwel bdejt ngħid kif inhi. Issa di fija t-toqob. U fija hawnhekk fija il-handles.
jillokjaw. Mela jiena lejt laġin u saffejtum il-borma stess. Ma jgħodx jaqalek latu. Le, ma jistax jaqalatu biex ma jkunx perikolus importanti. U inti tiftaħ latu. Tista' ssajjar bħala borma normali, però aħna taf kemm nagħmlu laġin. Aħna il-Maltin. Ideali. U wow, tillokja. Proset, kemm hija? Kemm hija? 1695. Aktar u aktar affarijiet li tistgħu ssibu għand il-kumpanija. Kemm ħelwa din? Għadna nużaw ħafna l-kitla ta' fuq il-burner. Hija preżentabbli biex tħallija fuq il-kuker ukoll. Issa aktar affarijiet li għandna għandna miżin verament ideali. Dak il-miżin ara digital, ġifieri inti l-weight ħajkun iktar eżatt u preċiż jekk inti speċjalment ħatagħmel l-ikel tal-ħelu, il-weight irid ikun eżatt. U ċatt sempliċi m'għandek żgombru biex terfgħu għax il-ċina rridu ninkludu ħafna affarijiet fiha. Hawnhekk għandna xi ħaġa adattata għax-xar. Għandna ħafna gadgets li huma biex nilixxaw xarna, nkunu maġlin malar nilixxaw xarna. Għal dawk it-tfajliet li qegħdin jarawna. Iva. L-aħħar ftit oġġetti. Mela, hawnhekk għandna dawn li huma traveling. Għandek il-hair dryer u għandek il-ħadida għal dawk li jsifru ħafna. Issa huma rriċċa. Il-ħadida żgħira di vera tiġu vera tiġu bżonna di jekk tibdi jsifru. Għax kompatta. Issa, importanti, għandna l-barmil tal-mop aħna nsibu, il-revolving mop. Jien bih il-prezz ta' 25 euros, ikolkom home delivery. Mela, tistgħu iċċemplu issa, il-numru li din taraw fuq l-iskrin, il-revolving mop, 25 euros ċemplu l-om issa, għedhom ismamlu li delivery. Il-heater. Għax qed jagħmel ħafna bar, tu se jagħmel ħafna bar. Heater tal-gas ninsiba l-iktar waħda li s-saħħan jien. Għax is-saħħan l-ek. Heater bir-regulator inkluż. Dik tiswa l-prezz ta' 69.95 bir-regolatur kollox. Mela 69.95 jekk għandkom bżonn heater, gas heater bir-regolatur kompluta. U tasal wara l-bib ta' dar tagħkom hekk intom tixtru. Proset Rita, grazzi li ġibtilna dawn l-affarijiet ma sajniex insemmu kollox, però jiena ngħidilkom biex tmorru triq il-pitkali ħattart. Konimex. Grazzi Rita, grazzi Konimex. Mela, fidej għandi l-envelopes, jow nkella kif tgħidilhom Agnes l-envelopsi. Tajjeb 212279 jew inkella 212279 jekk intom tixtiequ li tieħdu semmana f'din il-kompetizzjoni tażlulna envelope u mbagħad minn hemmhekk tridu twiġbu l-mistoqsija li aħna jkollna. Sakemm Peter jagħmilli sinjal illi għandna telefonata ma' min nitkellmu dal-għodu fuq 212279 jew inkella 6 fil-kċina il-ħabib tagħna il-kok bravu. Josef Balda kienu jider illi tiġa l-essinna il-cottage pie u xvera, Josef? Iwa, u għandil cottage pie li kan il-fornissa. U għandil futsu illu kollet l-esti jissa l-axħar naqra finishing touches u koll. Mela, jek iżommu na naqra jek, il-ħabib tana l-us, jikun jissa jinkwadranna u koll propju laġin li għedin namlu. Mela, ma minn ser nitkelmu, bonġu. Bonġu. Ma minn għed nitkelmu? Ma Carmen. Carmen, minn fejn inti? Minn Hamrum. Carmen minn Hamrum, mhux l-ewwel darba li kellimtna Carmen, hux vera. Tal-Buckingham. X'inhija? Tal-Buckingham Palace li għatlek l-ezzulari. Tal-Buckingham Palace. Rajta lill-Agnes il-bieraħ. Iva, rajta l-bieraħ. Mija, qabdet mar-Reġina l-bieraħ, qabdet. Iva. Isma' unina naqra jekk tixtiequ segwu lill-Agnes forsi dak li jkun jien naf ikun telef xi biċċa jew inkella jien naf ikun jixtieq jerġa' jitħaq dakka. Tistgħu dejjem titlu fuq il-paġna ta' Facebook u hemmhekk fuq il-videos tagħna. Nsibu kollox on demand, tajjeb. Mela, għazzi li naqra ta' envelope. L-ewnetna til-kondoljanzi ta' Reni. Il-familja ta' Reni. Naqbel mija kun nirringrazzjawk ta' ġifini nirringrazzjawk illi anka ħna fil-bidu tal-programm tajna tislima xirqa l-Reni u koll. Mela, għazzi li envelope, Carmen? Il-ċelesti ħana għazzi. Il-ċelesti, eja ħana għara, willum. Sej mislek. ħana għara u naqra. Pera li mux t'ila. Fejn tinsab Little Venice? He? Di Peter għamela. Mexi għajnuna. Le, mandi għajnuna ta. Fejn tinsab Little Venice? Empost. Malta da. Empost. Illi jgħidu lu Little Venice. Imma u Malta? X'inhuwa? Aw Malta? Ma naħsibx li Malta, Peter,
Ejja, Carmen. Carmen Juan? Għanajt l-Ingreterra. Imma t-tina l-post? Londra. Tajba, Pete. Vicini jew tajba? Vicini, risposta. Tini daqra sol. Londra. Ġo Londra. Allura, mhux tajba? Le, jinetra fejn jinsa. Ġejb il-parole dal-għodu Peter Carmen Proset! Erbaħ! Daxken rabaħu. Daxken rabaħu. Emmu għallit il-Venisara, morna bil-Google Maps ma l-ewwel. Ettara, isma Carmen, jina serintik pizza. Pizza tajba jgħu nkella ftira minnant il-forn tal-awċi li jinsabħal ormi. Thank you. Tajjeb. Nivirissa tirċifi minn għanna taħalli tkun tista issarraf dan il-voucher. Hawnhekk grazzi għal Google Maps, hawnhekk qed innaraw propju Little Venice. Diffi dej Peter kienet. Tajjeb, Carmen, żomm il-linja ħa jieħdulek id-dettalji. Mela, sabti ġa tkellem minn aħħar tad-direzzjoni. Sa dan it-tant wasal il-ħin, mela, kok fiex wasalt inti? Billes. X'inhu huwa? Billes. Billes. Mela jiena li se nagħmel huwa illi ser immur nawgura. Happy birthday lil dawk kollha li huma parti minn One Club illum it-tlieta 10 ta' Jannar. Espresso fisem One jawgura lil dawn it-telespettaturi lejali tagħna li huma parti minn One Club illum it-tlieta 10 ta' Jannar. Għandna lil Francis Gallia miż-Żejtun, għandna lil Adrian De La Riva minn San Ġiljan, Rose Lovegrove minn Fleur de Lis, Lorenza Portelli minn Rabat, Salvo Mifsud minn Ħallija, Alfred Kembri minn Ħaltarxin, Dolores Mallija minn Birkirkara, Lino Sammut miż-Żejtun, Therese Bonello minn Rabat. Il-fwieħa grazzi għal Poland Waters the Perfumery rebħiet ta' Therese Bonello minn Rabat issa tirċievi mis-segretarjat ta' One Club. U il-kejk illum ser inkun qegħdin nitkellmu ma' Salvu Mifsud minn Ħallija. Bonġu Salvu. Hello. Hello! Bonġo Salvu, wejn? Bonġo, hej! Wejn minn Espresso One Television hawnhekk? Television, qed tisma' qed insajjar. Eh. Qed tisma' ir-radio kombinazzjoni. Qed tisma' One Radio bħalissa? Iva, iva. Proset, inti llum għandek il-birthday. Iva, għaxa, għaxa bajn. Aħna minn qalbna nawgurawlek, nixtieq illi fisem One illum nawgurawlek u grazzi li inti parti minn One Club u tissapporti dawn l-istazzjonijiet. Iżgur, isma' fil-klab. X'inhu huwa? Ili ħafna fil-klab. Grazzi, u nappellaw biex aktar nies jagħmlu bħalek tajjeb. Eżatt, eżatt, jien dak ngħidilhom ukoll. Isma' ninaqra Salvu, inti erbaħt cake tal-birthday. Grazzi għal James Caterers tajjeb. Ngħidilhom grazzi. Awguri minn qalbna ħabib tagħna. Okej, mela. Grazzi tas-support. Mela. Okej. Grazzi. Mela. Salvu Mifsud minn Ħallija u għarrebbieħ tal-birthday cake grazzi għal James Caterers fil-waqt li Therese Bonello minn Rabat hija rrebbieħa tal-fwieħa minn Poland Waters the Perfumery. Il-Kumitat ta' One Club jirringrazzja lill-sponsors u nħeġġu aktar telespettaturi tagħna jissieħbu f'One Club tistgħu tiġu hawnhekk il-1 5 euro għal sena jew kellha 20 euro għal 5 snin. Tistgħu ċemplu l-aktar informazzjoni fuq 216570222 tistaqsu għal Alfred Ketkuti u nirringrazzjawh li jieħu ħsieb il-klab tagħna. Sa dan it-tant aħna ħammorru għal messaġġ promozzjonali grazzi għal Top Brands flimkien ma' Alan Gatt u jiena mbagħad nidħol fil-kċina ħalli naraw li kell lest tal-lum. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u bdejja din taraw lil Alan. Bonġu Alan, grazzi li tinsab magħna. Ser tofrinna llum u ser teddi lit-telespettaturi tagħna grazzi għal Top Brands. Mela, wejn għas-sena 2017 nirvel hija waħda mid-ditti prinċipali tagħna sa ġiet introduċuta ħajba li kulħadd jaf biha. Qegħdin nagħmlu kampanja biex kulħadd iżomm ruħu fresh.
النساء كيستا يكون نشتيقو اللي ما نراوش داوك الروتس في الشهر نشتيقو اللي مين يسبوخ شهر ودين نعملو أوفرتا على أول دربة يلتقوا مياي هذا ما كان يدرون نمرة التليفون في يستاو يلتقوا مياي يايدو للي ينارت نهو كل سلطة فوق الزبا تشاري فورسي يمنسا اللي يهرج لهم نبيات ملاير إما أنا أوفرتا الأوفرتا هي اللي يكتز بوخشا لكن فور ويك كل فور ويك البرتز حيجيك بيس على شهر أورو Iġi firrarru kħuċ jittifem tajjeb, il-telespettaturi li jedin jaraw nabħalissa, jissaw iċemplu, tajjeb, jamlu konsultazzjoni miħak. U jajdu lak ismalan, jina għandid il-kondizjoni, jina għandid il-problema. Jew jina għandid il-problema li jħroġu li għabit malajr, allura ma nistax il-laħħaq mażzeba, ettiġini spiża. Issa, jamlu konsultazzjoni miħak. Umbat10 euro بس خيعملو الزبا إسا إنهجج وكل سالونس اللي يادو موميش تحت الكابة تانيرفل اللي يستاو إيشامبلو وكل ناملو أبونتامنت نلتقاو نسبيقاو شات يجري وكل هات يستا يعمل دان يبنفيكم دي الأوفيرتا أونك انت جبت لنا كشي أزمبي تا كولوري وفيامنت ويديات كل كولوري تسلايت اللي نيرفل عندهم الفوق من 185 كولور ديفرنتي الزبا نيرفل إيا عندك كم أمونيا فري من RPPD هو عندك الزبا النورمالي تستقايت اللي ويهت عنده فارياتيوني انورمي U hija żeba wkoll illi hija organika u hemm żeba illi hija with peats, ġifieri jkun fiha ċertu ingredienti illi tkun ta' benefiċċju għal dawk illi għandhom xagħarhom anke stressanti jew xotta. F'idejja din jaraw dan il-ktejjeb ta' ngħidulhom hekk li juri ħafna eżempju il-booklet il-booklet tan-natur. In-natur li dik hija mingħajr ammonja u hija wkoll PPD free. Ja, xi ħaġa importanti llum il-ġurnata. Alan, importanti li t-telespettaturi tagħna jċemplu jagħmlu appuntament miegħek ħalli jibbenefikaw minn din l-offerta speċjali li għandek spjegajtilna. L-ewwel jagħmlu consultation, ħalli x-xogħol isir professjonali, jiġri mhix xi ħaġa ejja u mexxi sewwa, naraw x'kulur ħajiddeċidu leha jagħmlu, nibdew dak il-kaler, nagħmlu l-kaler l-ewwel darba u mbagħad every fourth week ikollhom apparti kollom appuntament jamlu zeba u jihduħ bis għal prezz ta' 10 euro. Proset, grazzi Alan, grazzi Top Brands, importanti li ċemplu il-numri li jadin taraw fuq l-screen u tistaqsu għal appuntament personali ma' Alan. Nidħlu lura għall-aħħar parti ta' Espresso, grazzi Alan Gatt, grazzi Top Brands, grazzi lil dawk kollha illi jużaw Espresso biex iwasslu l-messaġġi promozzjonali tagħhom. U jiena nitlobkom biex meta tagħmlu użu minn dawn il-prodotti u servizzi dejjem issemmu Espresso dejjem issemmu wan. Mela, Josef, wasalna fit-tmiem tal-programm tagħna illum, fadlina l-aħħar ftit minuti fil-kumpanija ta' xulxin, tispjegalna x'għamilna nibdew mill-cottage pie. Mela l-cottage pie dejna bit-toqlija, ġidna l-kapolijat. Zidna l-imbit, ħallejna ħir riduċi, zidna l-karrotti, mbagħad wara komplejna bil-stock u bil-Worcester sauce, rġajna riduċejna l-kollox u fl-aħħar spiċċajna bil-piżelli u naqra torsin, poġġejna ħġol kontenitura minn l-patata max, tajnija ftit noċċi miskata u l-ġobon ċedar. Ksejna l-wiċċ tal-kontenitur u ħmejnija fil-forn biex tieħu dak il-kulur debjeni. U dik hija l-cottage pie. Mela, ħana tigom naqra l-ingredienti għal dawk li ma laħqunix fil-bidu tal-cottage pie. Ħana bżonn patata max, butir, ġobon ċedar, noċċi miskata, basla, tliet sinniet tewm, marfa kunserva, karrotta, satar, 50 gramma piżelli, 250 gramma kapuljat taċċanga, kikra imbid aħmar, 200 ml stock taċċanga, ftit Worcester sos, ftit tursin bżar umel, ħasna għara komplikata biex iddulli dal-ħodu. Mela, unpa ta' minna t-tini ricetta tagħna li kienet fusilli bit-tursin ġosu brokli. Mela, għattini ricetta. Bdejna billi għamilna dakisu pesto ta' t-tursin, billi għamilna billi qbadna t-tursin, il-żejt ta' z-zebbuġa, l-qoxra ta' l-ummija, important l-qoxra ta' l-ummija ma semmejniex illi kemm innaħħula dak l-abjad kollu, l-sfarbis, nużaw xinkalla jiġi mor.
U l-parmeġġan u ftit bżar tannihom u dak ġi su pesto biex niftehmu. Mbagħad għat-salza għamilna toqlija ta' basalutew, zidna l-ġew sinkaljat komplejna nqallu naqra, zidna l-krema u l-brokli sajjarnihom flimkien, zidna ftit minn dak il-pesto tat-tursin, bekk it-salsa ġiet naqra ħadranija wkoll. U għalina laġinu kam ħallatna kollox daqqa. Mela ħna ġenati naqra l-ingredienti tal-fusi li bit-tursin ġosu brokli għannom ta' dawk li ma leħqux il-riċetta aktar kmini, nfakkarkom dejjem il-riċetti ikunu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Mela 150 gramma fusilli, għatta tursin, żewġ imgħarref ġobon parmiġġan, oxra tal-ummija, bżar iswed, żejt taż-żebbuġa, basla żgħira, tewma, 75 gramma ġows imqaxxar unkaljat, 45 gramma brokli, krema friska, melħ u bżar. Bib, wasalna fit-tmim tal-programm tagħna llum, nagħtu applaws mistħoħ lil-kok tagħna Josef Baldacchino, illi llum għamilna żewġ riċetti tajbin ħafna, minn hawn ftit ittieħor indoqhom ukoll. Tajjeb. Bib, wasalna fit-tmim tal-programm tagħna llum minn qalbi. Illum kien programm illi bdejnieh fuq nota li ma xtaqx illi nibda, tislima lil Reni Vella. U minn qalbi nixtieq nirringrazzjakom tal-kummenti tant żbieħ li għaddejtu fuq dan ir-raġel. Jekk tidħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook hemm ħafna kummenti u kondoljanzi li għaddejtu intom stess. Fuq nota personali, nixtieq nirringrazzja lil Alberto minn Screen Hair Products ta' Newmi tal-imrieħa li ħossib il-kura u l-isil ta' xari. Grazzi wkoll lil Davide Zenti li jiġborni naqra ħabib tiegħi. Li nsab żabbar Road f'Gura Vell Road Bekir Kara kif ukoll Optika Noċċalijiet. Grazzi lil kru tekniku kollu, illum kalli lil Victor, lil Paolo, kif ukoll lil Ray taħt il-koordinazzjoni ta' Peter Paul Gauci, grazzi wkoll lil Gianluca Falzon li jgħinni fil-produzzjoni tal-programm. Il-sound kien fidejn Jordi De Bono, direzzjoni ta' Luisa Ġus, trasmissjoni ta' Rodrik Portelli. Jekk il-bambineri taħna niltaqgħu għada fid-9:30 filgħodu, għada terġa' tingħaqad magħna Agnes Pandolfino. Il-kumplement tal-ġurnata tajba. Ciao. Davide Zenti, The Gentleman's Clothing Store, Żabbar Road, Vgura, and Valley Road, Birkir Kara. Sunday Lunch Buffet at Monte Cristo Estates.